Nota li inti intelekti Malta kontu l-unika nies li nakkummentajt għall-mistoqsija tagħkom. Naħseb illi f'dawn is-sigħat il-Partit Laburista m'għandux bżonn min jaqbad u joħroġ jgħid illi se jipprotesta, imma kif qed nagħmlu flimkien nirriflettu naraw li għandu l-aħjar kapaċitajiet illi jidħol f'dan iż-żarbu. Il-Prim Ministru l-mexxej tagħna għamel biċċa xogħol tajba ħafna matul l-aħħar ta' sena u kwalunkwe mexxej mhux se isiba faċli jilbes dak iż-żarbu. Jiena ġejt imħeġġeġ minn bosta nies, però kif għadt il-bieraħ ser nara kif bil-ħiliet tiegħi nkun nista' nikkontribwixxi priorità assoluta bħalissa hija li nżommu l-għaqda għaliex dik għadha diverġenza prinċipali bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. F'dawn iż-żminijiet illi wieħed jista' jiddefinixxihom qiebsa għall-Gvern, id-deputati tal-Gvern, Lewis il-Ministru jista' jikkonferma, għadhom kollha maqudin. Il-Partit Nazzjonalista li jista' jkanta xi forma ta' vittorja u rebħa. F'dan il-mument għadhom mifrudin dawn. Għadhom mifrudin. Tlieta, erba' gruppi. Bidik id-differenza. Il-priorità tagħna hija l-istabilità tal-partit kif qalet il-Ministru involġi nibqgħu maqudin, nibqgħu bid-disħiħ u l-mandat elettorali tal-Gvern. Aħna Gvern li għadu għaddej, Gvern li se jibqa' għaddej f'Jannar bil-programm elettorali tiegħu li vvutawlu stramaġġoranza tal-poplu li huwa mandat elettorali, naħseb l-ikbar mandat elettorali mill-indipendenza. Il-priorità tagħna huwa dak, il-proċessi tal-partit jibqgħu għaddejjin u aħna ovvjament nappoġġjaw lil min ikun hemm ħanibqgħu nagħmlu l-ġejjin lil Malta. Ibbażat fuq il-mistoqsija tal-kollega tagħna Ministru Borġ. Il-Partit Laburista dal-għodu ħareġ id-dati ġranet tal-meta nomini eċetera. Il-nomini jibdew nhar it-tnejn li ġej, ġifieri qed ngħidu. Ftit tal-ġranet oħra, xorta għadek m'intix pożizzjoni tgħidilna iva jew le intix kienet. L-erba most probably nkunu qed nidħlu xi proġett ieħor terġa' tiġi. Tistaqsini u nwieġbek, mhux hekk? Ħaġa oħra Ministru. Dal-għodu il-Prim Ministru